Is-servizz tal-Pulizija fil komunita se jiġi estis għal tmien lokalitajiet oħra dan tħabbar mill-Ministru għall-Intern Bajrin Kamilleri f'konferenza tal-aħbarijiet -ah bit-tema Malta ċertezza u stabilità. Il-servizz ta' Community Policing ta' Pulizija fil-Komunità qed jiġi estis fit tmien lokalitajiet oħra u allura issa mill-bidu tas-sena d għal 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 l għal ser għal 75% fil tal-pajis ta' Malta u għawdex ta' dawk il-residenti f'dawk il-komunitajiet illi ser ikunu għati għawdu minn dan is servizz ta' community policing fil-lokalità ta' Dawn huma il-lokalitajiet ta' ħazabbar, il-xajra, marsa skala, sanġwan, il-żurri, il-rendi, ħazabbuċ u is sġibi Dan is servizz fl ma' oħrajn għet wassal biex pajizna għandu l-inqasra ta' kriminalita minn kajja l-popolazzjoni f'pajjiżna nasdidet. Il-Kummissarju tal pulizija Angelo Gaffa għall li din l-estenzjoni il pulizija għet jers u lej il-mira ambizjuza li sal-axħar ta' s-sena d dan il-servizz ikun għet jinaħta f'kulla kolita f'pajizna. U għalli il-Polizija se tkun għet l-attenzjoni ta' xawkol li jsiru li pjattaformi f'pjattaformi digitali. Jallu raġibna ka ta' 75% tal-pajis eh, ta'na. Malta u għawdex, u għallura l-mira ta'na, mira li ja mira ambizjuza, mira li l li ippjanajna li jamin zmin, hija li sa l-akħar ta' s-sena d-dihla inkunu et inkopru il-pajis kollu. il president tal-assoċjazzjoni tal-Kunsil Lokali Mario Fava għall l-kunċet tal-polizija fil komunità et iżit fil-fiduċa fil-korp u osserva li ċittadini u l-polizija u ma eqreb ta' xurxin. Uwa il-rimarka l-kollaborazzjoni bej l-polizija l-kunsil lokali u ċittadini et il-saxax il-segurta fil-lokalitajiet. Intant il-ministru Bajrin Kamilleri għall il-budget għas senad diħla jistipula l-membri tal korp tal-polizija sej kollom uniformi ġdida li jaktarkom da biex jahdmu semma li sar l-akbar investiment kapitali f'dan is settur anke permezz tal akwis tal-P71 li għal akbar lanċa tal-forzi armati ta' Malta. Il-Ministru Kamilleri għalli li sejkun emzida ta' 23% fil-pensjoni ta' dawk il-membri fil-korb ta' disciplinati li komplu jaħdmu għal aktar minn erba snin fil serviz Dan apparti il-pensjoni l romul ta' uffiċjali li ġowniqsa waqt il-servizz fil f'korb disciplinat.